Kmini wara nofsinhar Awċi ta' 58 sena ġie salvat f'Imġarixxini wara operazzjoni mill-aktar delikata. Ir-raġel li huwa xabbaturu jgħix fis-Sannat weħel mal-irdum. Kienu stess li ċempel għall-għajnuna għal ħabta tan-nofsija. Fil-fatt, nies minn fuq il-postu li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li x-xabbatur jista' jgħodda b'waħda għaliex żamm it-telefon ċellulari miegħu u sejjaħ għall-għajut. Fuq il-post waslu l-membri tal-Emergency Response and Rescue Corps, madankollu huma ma setgħux jilmħu lix-xabbatur. Dan għalkemm il-membri tas-salvataġġ semgħu l-ajjat tar-raġel. Kien f'dan il-mument li l-membri tal-Emergency Response and Rescue Corps għall-ewwel darba użaw drone speċjalizzat biex tittalħin wara, ir-raġel instab qawwi u sħiħ. F'dan l-istadju ix-xabbatur kien ilu kważi sija maqbud u helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta ntbagħat biex itella lir-raġel. Ir-raġel ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn ġiet ċertifikati li qed isofri minn ġrieħ ħfief fosthom grief.